It-Times irrappurtat li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia għadu mad-dikjarax għala sentejn ilu mal-awtoritajiet tat-Taxxa. Adrian Delia Naqas Milli ddikjara mal-awtoritajiet tat-Taxxa kemm qala fl-2018, anki jekk suppost mela l-applikazzjoni mad-dipartiment tat-Taxxa is-sena l-oħra. It-Times rat kopji tat-taxxa ta' dħul tal-2018 u sar magħruf li għandu dejn u spejjeż li f'dik is-sena qabżu l-100,000 €. Il-Gazzetta rrappurtat li l-paga tal-Kap tal-Oppożizzjoni hija ta' kważi 45,000 €. Meta kienet wieġeb mistoqsijiet ta' Times of Malta għaliex ma mellix l-applikazzjoni tat-taxxa għas-sena 2018, Adrian Delia qal li għadu qed jiġbor id-dokumenti neċessarji sabiex jippreżentahom lill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista, responsabbli tiskrutinizza l-kandidati li ħerġin għall-Kap tal-Partit. Adrian Delia jrid jgħaddi minn dan il-proċess bil-għan li jerġa' jikkontesta għall-kariga ta' Kap Nazzjonalista. Huwa kien qal li dan huwa proċess rigorus u la jispiċċa dan il-proċess se jkun qed jagħmel dikjarazzjoni pubblika. Dwar Adrian Delia jeżistu ħafna mistoqsijiet, fosthom kif ilaħħaq mal-piżijiet finanzjarji tiegħu. Adrian Delia għandu allegazzjoni li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Allegazzjoni li dwara Adrian Delia qatt ma talab inkjesta maġisterjali sabiex inaddaf ismu. Dwar Delia qed jiġi allegat ukoll li ħa flus mant Jorgen Fenek biex tiġi mminata l-kampanja elettorali ta' David Kaza.